Il-familji Maltin u Awċini l-om snin jisħu li mhux qed jirnexxielhom ilaħqu sal-aħħar tax-xahar tant li qed ikollhom ibidlu l-mod kif kienu jgħixu qabel u jiċċaħdu anke mill-iktar affarijiet bażiċi u bżonjużi ta' kuljum. Dan quddiem iż-żieda tal-għolja tal-ħajja u l-pagi baxxi li qed jitħallsu f'Malta. Il-European Economic Forecast ikkonferma dan kollu hekk kif l-erba' żvela li l-pagi f'Malta mhux qed jiżdiedu b'rata maġla tant li pajjiżna jinsab l-aħħar fost il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt, mill-aħħar statistika joħroġ li r-rata taż-żieda tal-pagi kienet ta' 1.5% fil-waqt li f'pajjiżi oħra Ewropej kellhom rata ta' żieda ferm ogħla bħal pajjiżi fil-lvant tal-Ewropa. Bir-Rumanija, pereżempju, tgawdi minn 20.2% fir-rata ta' żieda fil-pagi. Malta tniżlet ukoll l-aħħar fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea fejn tidħol dik li tissejjaħ compensation per employee, li bażikament fisser it-tutan tal-paga qabel tinqata' t-taxxa li titħallas minn min iħaddem lill-impjegati meta tikkumpara t-tip ta' xogħol li jsir. Hawnhekk Malta mhux talli ma kellix riżultat pożittiv talli r-rata timmarka tnaqqis ta' 4%. Imbagħad fejn jidħol l-ammont total ta' jobs, Malta rat żieda ta' 3.7% f'impjiegi ġodda, għalkemm kollox qed jindika li ħafna minn dawn l-impjegati qed jitħaddmu bi-cheap labor. Intant, it-tkabbir ekonomiku f'pajjiżna jidher li din is-sena ħaddaqqa ta' ħarta l-isfel hekk kif fil-waqt li fl-2022 rajna żieda ta' 6.9%, din is-sena qed ikun imbassar li dan il-persentaġġ se jinżel għal 4%.